Dejjem nagħmlu l-mezz tagħna illi kull meta niġu Malta fuq xogħol ikollna laqgħa formali mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur. U r-raġuni hija waħda sempliċi. Aħna bħala Qorti Ewropea tal-Awdituri l-interlokutur tagħna fil-pajjiż mhuwiex il-Gvern tal-Ġurnata imma huwa l-Uffiċċju tal-Awditur. Għalkemm naħdmu b'mod indipendenti minn xulxin, inżommu relazzjoni tajbin ħafna flimkien. U fil-fatt aħna mhux biss ikollna kuntatti regolari, imma kemm li jiena bħala membru rappreżentant fil-Lussemburgu dejjem sħaqt li norganizzaw konferenza ta' kull sena f'mod konġunt flimkien għall-ogħla uffiċjali tal-NAO innifsu u għall-ogħla uffiċjali tal-ċivil pubbliku ħalli nifamiljarizzaw iktar ma' xogħol li nkunu qed nagħmlu ma' dawk is-suġġetti li jitfinna li huma l-isfidi l-iktar importanti għal-ġejjieni. Fil-laqgħa tal-lum kelli okkażjoni ovvjament naġġorna l-Awditur Ġenerali fuq ir-rapport annwali tagħna li għadu kien ġie pubblikat u anke dak li ngħidulu l-Activity Report illi fih nelenkaw l-attivitajiet kollha tal-qorti u kelli okkażjoni anke naċċenna għal xi aspetti tal-ħidma tal-uffiċċju tiegħi. Jiena kont wieħed mill-membri fundaturi ta' dak li jsejjaħ il-Foresight Group. Foresight Group huwa future proofing biex inti tipprova biex tbassar, qatt ma jbassar ma tantiċipa l-isfidi u l-opportunitajiet tal-ġejjieni. Illum dana sar strategic panel li se jkun responsabbli anke biex ifassar l-istrateġija ġdida tal-qorti nnifisha. Kelli okkażjoni niddiskuti mal-awditur anki il-work program tagħna għas-sena 2020 fejn se nkopru firxa vasta ta' suġġetti mill-pestiċidi sal-faqar fost it-tfal sal-sostenibilità fil-finanzi ġifieri suġġetti varji. Min-naħa tiegħi jiena apparti milli jiena ovvjament kont il-rapportatur tal-rapport li ġie pubblikat nhar l-erbgħa, bħalissa għaddej ħidma fuq żewġ rapporti ġodda, wieħed fuq l-Aġenzija Frontex li hija maħsuba li timpjega 10,000 ruħ u se jkollha biljuni allokati lilha sas-sena 2027. U mbagħad għandi rapport delikat ħafna li se jibda iktar quddiem illi se jiffoka fuq dak li jgħidulu ir-returns policy. Id-dritt li inti tibgħat lura migranti lejn il-pajjiżi tagħhom permezz ta' ftehim eżistenti u ġodda li jistgħu jsiru diment li inti tistabbilixxi dawna ma jkunux refuġjati ġenwini illi qed jaħarbu mill-persekuzzjoni ma dawk li jgħidulhom rifuġjati ekonomiċi li sempliċement ġew biex javanzaw ekonomikament. Il-mira tagħna hija li dawn iż-żewġ rapporti, ovvjament li wieħed ġie pubblikat nhar l-erbgħa, dawn iż-żewġ rapporti huwa maħsub li ġew pubblikati tal-Frontex fl-ewwel kwart tas-sena 2021 u l-ieħor fil-tieni kwart tas-sena 2021. Huwa proċess twil, laborjuż imma aħna ovvjament dan huwa parti mill-ħidma tagħna u aħna se nkunu qegħdin ovvjament fil-waqt li n-nies tekniċi jkunu qegħdin jagħmlu l-audit, aħna f'mod parallel ikunu qed nintaqgħu mal-stakeholders ewlenin. Diġà kelli meeting interessanti ħafna fil-Polonja mal-direttur eżekuttiv tal-Frontex Leġeri, li huwa Franċiż kemm ikun jum jista' Taljan, fejn smajna l-perspettiva tiegħu. U nittamaw li fil-ġranet li ġejjin, speċjalment l-ħatar il-Kommissjoni, ikonna laqat ma' żewġ kummissarji li huma responsabbli għall-migrazzjoni, ma ovvjament ma kienx hemm skop nintaqgħu magħhom meta l-Kummissjoni formalment għadha ma ġietx formalizzata, imma kwistjoni ta' ftit ġranet.